Laħam, ħut, frott tal-bahar, tiġieġ, fnik, ħaruf, aġin, ross, il-koll immarinati biħxejjex u ħwawar briħa li jaqsmulek qalbek. Dawn huma ftit mill-bosti kelli se jkun servut il-lejla f'lukanda Terba Stilel f'San Ġiljan. Il-ħamis filgħodu l-kokijiet kienu impenjati aktar mis-soltu jippreparaw varjetà ikel min jaqli, min jalli u min jagħti l-aħħar irtokki li t-tisira finali. Paul Healy, l-kok maġġur tal-lukanda, jfisser din il-ġurnata bħal iktar waħda impenjattiva tas-sena. Llum hija waħda ġurnata biżil tas-sena, għandna ma' 3 metru għall-bufet għad-diner. Kif qed taraw hawn tim bdejna l-preparamenti tagħna minn dalgħodu u xi ftit affarijiet ukoll mill-bieraħ. Laqda l-komunikazzjoni huma fatturi kruċjali f'avvenimenti bħal tal-lum. Illum importanti ħafna li kon teamwork għax għandna ħafna ikel għaddej differenti. Għandna ikel Chinese u għandna l-Indjan ukoll, għandna l-pajellas, għandna ħafna varjetà iktar mis-soltu ġifieri. Allura aktar importanti li kulħadd jaħdem bħala team biex noħorġu l-aħjar prodott. Aħna nagħmlu ċertu preparation, nagħmlu kollox frist tal-lum ġifieri u llum invarjaw ħafna biex nilqu l-gosti ta' kulħadd. Preparazzjoni bħal tal-lum tirrikjedi ħafna iktar preparamenti, speċjalment minħabba numru kbir ta' klijenti li l-lukanda se tkun qed tospita. We're actually running on full occupancy. All our 258 rooms are fully booked, and we'll be hosting around about 800 people from both the rooms and also for the events that we have in-house. U biex propju jkun żgurat li hemm biżżejjed ikel u xorb, l-ordnijiet kienu ġmielhom. Xtrajna xi 80 kilo diġà fresh prawns, xi 100 kilo turkey, rest għandna l-beef, għandna l-Indian food il-lejla wkoll, għandna xelta kbira ta' ikel, għandna open bar fuq fil-parti ta' fuq, tista' immaġina għandhom 9 sigħat dawn jixorbu. U kif mistenni ċ-ċirasa fuq il-kejk ma tonqos, kif il-kok tal-ħelu prepara deżerta delezzjuża biex intemmu s-sena b'toma ħelwa u tajba li timlina b'kuraġġ għal sena ġdida mimlija emozzjonijiet u ferħ.